Waqt li l-Gvern ta' Robert Abela itħabat wiċċu ma' kriżi mingħajr preċedent b'deputat Prim Ministru jkollu jirreżenja għaliex għandu akkużi ta' frodi fil-konfront tiegħu bi Gvernatur tal-Bank Ċentrali akkużat bi frodi u b'eks Prim Ministru akkużat bi frodi wkoll u b'ħasil ta' flus. Il-poplu għadu qed jistenna flusu lura. Miljuni illi nsterqu minn dan id-dil fraudolenti. U fl-istess waqt li l-inkjesta Vitals ingħalqet fl-Istati Uniti sar magħruf li Stewart Healthcare, ċoe is-suċċessuri ta' Vitals Global Healthcare, kienu fallew. Fil-fatt, il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' CNN qed tirrapporta li Stewart akkumulaw dejn enormi ta' xejn inqas minn $9 biljun. Kollas illi wassal għal beħ ta' 31 sptar. Il-medja internazzjonali qed tirrapporta wkoll li sal-aħħar tas-sajf iridu jaqtaw $1.2 biljun illi kienu ngħataw f'self $6.6 biljun f'obbligi ta' kera, madwar $1 biljun ieħor f'kontijiet mhux imħallsa u ftit inqas minn $300 miljun f'pagi. Dan kollu waqt li l-Maltin u l-Awċin qed jistennew l-400 miljun euro dovut lilhom mill-istess kumpanija. Kien għalhekk il-tnejn filgħodu Net News talab għal spjegazzjonijiet ċari mill-Ministru tas-Saħħa dwar din is-sitwazzjoni. Ġotjen Abela ifarfara fuq il-Ministru Jonathan Attard għaliex fi kliemu stess u mhux avukat. Jiena m'iniex avukat, jiena tabib u xogħli Ministru tas-Saħħa minn Jannar li għadda. Għal dawn l-affarijiet, għal din il-materja, il-Gvern mhux ovvja li għandu l-avukatura tiegħu Ministru tal-Ġustizzja li huwa avukat u nnifsu ma taħsibx inti li l-Gvern qed jagħmel l-isforz kollu. Fil-waqt li insista li l-Gvern qed jagħmel minn kollox biex iġib dak li hu tal-poplu iżda fl-ebda ħin ma ta' garanzija illi il-miljuni ta' euro li ġew misruqa b'dan id-dil se jiġu ritornati. Wara li ħabru l-falliment, ġimgħa ilu fil-Parlament qed li l-proċeduri tal-Gvern għadek ma tafx x'ġara, issa taf? Din ħaġa mal-oħra. Il-proċeduri tal-Gvern huma bbażati kif għadt fil-Parlament, imma forsi ma ftemx daqshekk tajjeb. Imma il-fattu li hemm arbitraġġ għaddej. Ironikament, skont l-issa ex-Ministru Chris Fern, dan kellu jkun the real deal fejn għal snin sħaħ iddefenda lil dan il-proġett fl-imkien mal-qbija tal-Kabinet kemm ta' Joseph Muscat kif ukoll ta' Robert Abela tant illi għal budget wara ieħor taw il-miljuni ta' euro lil ta' Stewart minkejja illi maraw ebda obbligi jintlaħqu skont il-ftehim, ebda modernizzar tal-isptar Salluqa, ebda żviluppi fl-isptar Karin Grek u ebda sptar ġdid fil-Gżira ta' Għawdex.